Il-Prim Ministru Roberta Bela jinsab fil-kapitalità Ċekkja Praga, hekk kif matul il-jiem tal-ħamis u l-ġimgħa qed jieħu sehem f'laqgħat mal-mexxejja Ewropej. Fil-jum tal-ħamis il-Prim Ministru Malti ħasem f'laqgħa tal-Komunità Politika Ewropea li laqgħet flimkien 44 mexxej minn madwar il-kontinent Ewropew. Apparti il-mexxija tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea għal din il-laqgħa qed jattendu wkoll tar-Renju Unit, tal-Ukrajna, tan-Norveġja, tal-Iżlanda, tal-Iżvizzera, tat-Turkija, tal-pajjiżi tal-Baltiċi, tal-Armenja, tal-Azerbajġan u tal-Ġorġja. Din il-laqgħa qed titlaqqa l-ewwel darba u qed issir fuq idea li kien ippropona il-President Franċiż Emmanuel Macron waqt il-konferenza dwar il-futur tal-Ewropa. Qabel din il-laqgħa bejn il-mexxejja Ewropej, il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel saħaq fuq l-importanza tal-għaqda fl-Ewropa. This meeting is extremely important. This will be the first one, and this will be an important meeting because we share the same continent and we face the same challenges. Din il-laqgħa bejn mexxejja Ewropej qed issir fi sfond tal-invażjoni tal-Ukrajna mir-Russja li waslet għal kriżi fis-settur tal-enerġija. Fuq Twitter il-Prim Ministru Roberta Bela ikkummenta li d-diskussjonijiet se jindirizzaw il-kriżi tal-enerġija l-familji u n-negozji u anke is-sapport tal-Ewropa lill-Ukrajna. Matul il-jum tal-ġimgħa, il-Prim Ministru Roberta Bela se jieħu sehem f'laqgħa informali tal-Kunsill Ewropew li għaliha se jattendu il-mexxejja tas-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Waqt din il-laqgħa informali se jiġu diskussi s-sitwazzjoni fl-Ukrajna, il-kriżi tal-enerġija u s-sitwazzjoni ekonomika fl-Ewropa. F'din il-laqgħa l-Kummissjoni Ewropea se tippreżenta pjan biex jintlaħaq qbil dwar il-prezz massimu tal-prezz tal-gass. Malta hija fost 15 il-Stat membru tal-Unjoni Ewropea li qed jimbuttaw il-qudiem il-proposta ta' limitu massimu fuq il-prezz tal-gass bilan li l-elettriku li jiġi ġenerat mill-gass ma jibqax bil-prezzijiet eżaġerati ta' bħalissa.